Jiena li interessani il-bniedem, il-persuna umana. Naħseb li dak kien ħsieb ta' Caritas aktar mill-droga. B'dan il-mod Monsignor Viktor Grek jiddiskrivi s-37 sena ħidma li għamel fil-Caritas bħala direttur. Fl-1977 Monsignor Grek ħadd tmexxija tal-għaqda li taħdem mal-Batut u minn entità li tiġbor il-fondi dawwara familja li tgħin lin-nies bosta problemi soċjali, fosthom dawk mirkuba mill-vizzju tad-droga. Għamilt ċerti mistoqsijiet li nnifsi. Min hu l-bniedem fil-bżonn? Fejn hu l-bniedem fil-bżonn? X'inhu huwa l-bżonnijiet essenzjali tal-bniedem li mistax li jilħaqu? Huwa qal li biex tgħin lill-bniedem trid tilbes iż-żarbun tiegħu. M'għandniex kelma li tista' tagħmel impatt fuq il-persuna umana jekk qabel ma nkunx ħassejna ġo fina id-dubji tan-nies u missejna l-weġad tagħhom. Qabel ma nagħmlu dan ma tistax tipprova tgħin il-bniedem. Qalilna li ħidmitu kienet ispirata mill-prinċipju li l-proxmu li hemm qudiemu huwa Kristu. Jiena l-ispirazzjoni tiegħi ħatta mill-Vanġelu sa Mattew kapitlu 25 fejn Ġesu jgħid dak kollu li tagħmlu malix kemm wieħed fost ħuti tkunu qegħdin tagħmlu lili. Intant f'konferenza tal-aħbarijiet dwar il-50 sena mit-twaqqif tal-Caritas, id-direttur tal-Caritas Ent-Nigat elenka l-4 sfidi li hemm fis-soċjetà Maltija llum. Għad-differenza bejn is-sinjur u l-fqir, il-problema ta' droga, it-tnaqqis fil-kumpassjoni lejn il-proxmu u s-solitudni. Is-Surgat spjega kif is-solitudni hija sfida straordinarja. Din hija realtà u dbatija li qed niltaqgħu magħha iktar spiss u nħossu li għandna bżonn nissensibilizzaw lil xulxin u lill-komunità tagħna biex nippruvaw nindirizzawha.